Għattini darba f'5 snin Lorenz Gonzi qabel mal-Unjoni Ewropea li terġa' tola l-età tal-irtirar. Il-ħsieb huwa li l-età tal-pensjoni jew ser tola l-aktar minn 65 sena inkella dawk li llum għandhom 49 sena jew aktar jirtiraw ta' 65. Għal-bidu Lorenz Gonzi pprova jiċħad li għamel dan il-ftehim. Iżda konferma tal-pjanijiet li għandha l-Unjoni Ewropea ingħatat lejn l-aħħar ta' Lulju waqt laqgħa tal-Musec. Fil-fatt preżentazzjoni li saret mill-Ministeru tal-Finanzi lil unions u l-korpi kostitwiti ħareġ li qed ikun rakkomandat li jew tola l-età tal-pensjoni inkella l-pensjoni tibda tirrifletti l-ħajja tan-nies. Dawn il-proposti saru f'Lulju waqt laqgħa tal-Ecofin u li preżenti għaliha f'isem il-Gvern Malti kien hemm il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek, dak li ddeċida l-Ecofin issegwi dak li qabel dwaru il-Kunsill Ewropew. Fl-2006 Lorenz Gonzi kien diġà presjeda riforma tal-pensjonijiet li jolliet l-età tal-irtirar għal 65 sena u li skont Lorenz Gonzi dakinhar din kellha ssolvi l-affarijiet.